Fistqarija li bat l-medja s-sindku tal-pjeta Melke Mifsud li qal li kien qed jikteb bħala ċittadin komuni il-menta dwar l-applikazzjoni tal-Kulleġġ Sant'Augustin għal skola primarja f'din il-lokalità, applikazzjoni li MEPA ċaħdet fl-aħħar xhur. Huwa esprima wkoll id-diżappunt tiegħu bħala resident f'Telet Gwardamangia l-pjeta li l-kulleġġ issa qiegħed jappella formalment mid-deċiżjoni tal-MEPA. Għal Melke Mifsud dan l-appell huwa daqqa ta' ħarta għal ħafna residenti fil-pjeta li qed joġġezzjonaw għal tal-iżvilupp u kienu moħħhom mistrieħ li kienet ser tinstab alternattiva oħra. U għalmenta wkoll għaliex il-MEPA qed titolbu jħallas għal kopja tad-dokument tal-appell. Huwa tax jifhem li qed jiddejja iħallas 25 euro ċentesmu għal kull paġna ta' dan id-dokument. Qal li dan huwa totalment irregolari u jfisser li jekk huwa ma jħallas muster ikun jista' jirribatti għal dak li hemm fl-appell. F'kuntatt li għamilna ma' rettur tal-kulleġġ Fader Alan Sherry biex dan ikun jista' jagħti l-verżjoni tiegħu huwa qal li ma hemm xejn straordinarju fil-passi li qed jieħu l-kulleġġ. Dan għaliex il-kulleġġ kien qal mill-bidunet li jekk l-applikazzjoni ma tintlaqax huma kienu ser jappellaw mid-deċiżjoni. Dan hekk kif id-dritt għall-appell huwa dritt bażiku għal kull ċittadin Malti. Fader Sherry spjega li ħsieb ewlieni tal-kulleġġ huwa l-istess ħsieb li suppost qed imexxi l-quddiem il-Kurrikulum Minimu Nazzjonali, jiġifieri transizzjoni bla tbatija mill-edukazzjoni primarja għal dik sekondarja. Intant One News jinsab informat li għalkemm il-Midja Nazzjonalista taċ tifhem li l-Gvern kien qed joffri xi tip ta' binijiet alternattivi fejn isir l-iskola primarja, fil-verità ma kien hemm ebda stqarrija jew dokumentazzjoni bil-miktub maħruġa mill-Gvern li toffri dawn l-alternattivi b'mod uffiċjali.